Mara ta' 27 sena minn San Pawl il-Baħar ġarbet ġrieħi gravi wara li nqalbet bil-karozza li msida. L-inċident seħħ l-ħabta tan-nofsija meta għal xi raġuni il-mara tilfet il-kontroll tal-karozza tal-għamla Seat Cordoba u nqalbet bil-vettura. Immedjatament fuq il-post issejħet ambulanza b'tim mediku li ħadet il-mara l-isptar Mater Dei fejn ġiet iċċertifikata li qed issofri minn ġrieħi gravi. Kawża tal-inċident kellha tingħalaq parti mit-triq bil-konsegwenza li nħolqot konġestjoni ta' traffiku sakemm il-vettura li ġarbet ħsarat kbar tneħħit min-nofs tat-triq. Intant f'inċident separat, mara ta' 49 sena minn Raħal Ġdid ġarbet ġrieħi gravi wara li kienet infoluta f'inċident ta' traffiku fl-Imsida. L-inċident seħħ l-ħabta ta' 9:15 ta' 2 filgħodu fit-triq il-wiet l-Imsida meta għal xi raġuni il-mara tilfet il-kontroll tal-mutur u waqgħet minn fuqu. Fuq il-post issejħet ambulanza li ħadet lill-mara l-isptar fejn ġiet iċċertifikata li qed issofri minn ġrieħi ta' natura gravi. Il-pulizija għadha għaddejja bl-investigazzjonijiet tagħha dwar iż-żewġ każijiet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.